Iktar reazzjonijiet pożittivi għal pjan tal-Partit Laburista għar-roħs fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma mill-qasam industrijali. Pjan illi se jwassal ukoll biex pajjiżna ikollu aktar arja nadifa. It-tlieta filgħodu l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat żar il-kumpanija Actavis illi tinsab fiż-żona industrijali ta' Bulebel. Matul di żjara għamet il-kwistjoni tal-prezzijiet tad-dawlu l-ilma li ma' prezzijiet għall-kumpanija Actavis huma waħda mill-ikbar spiża li qed tiffaċċja kif jispjega ma' One News id-direttur maniġerjali Patrick Kakija. Bħala kontijiet il-kont tal-enerġija huwa dejjem it-tieni l-iktar spiża għall-kumpanija. Jiġifieri kull effort u kull pjan biex titnaqqas l-ispiża fuq l-ispiża tal-enerġija għal-futur ħatejn il-kompetittività tal-kumpanija tagħna. Ma' One News id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Actavis Patrick Kakija jgħid li bħala kumpanija qed iħarsu lejn il-proposta tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet b'interess kbir. Le, bħala proposta li ħatraħħas il-kontijiet definitivament aħna ħarsu liha b'interess kbir. Kull kumpanija f'Malta naħseb tħares liha minn żewġ modi. Mod wieħed huwa mill-lat ta' ambjent. Ovvjament, għax qed ngħidu naqlbu mill-iktar fuel li jista' jinġess għal gass u naħseb da qbil in ġenerali fil-pajjiż. It-tieni ħaġa jekk aħna ħannaqsu l-ispiża tal-kumpanija tagħna, din ħattina iktar flessibilità biex ninvestu fl-operat u għalhekk il-garanzija tax-xogħol tagħna fil-futur ikun garantit iżjed. Il-kumpanija Actavis li topera fil-qasam tal-farmaceutiċi ilha f'pajjiżna sa mill-1976 u timpjega ma' 600 impjegat, 130 minnhom huma gradwati. Il-kummenti tad-direttur maniġerjali tal-Actavis jingħaqdu ma' kummenti oħra simili li saru mill-kapijiet eżekuttivi tal-kumpanija Tolly u Golden Harvest, mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem u l-Assoċjazzjoni ta' Sidien tal-Lukandi u r-Ristoranti, kif ukoll tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, il-Forum Unions Maltin, il-General Workers Union u l-Union ħaddiema Maqudin.